Id-Deputat Nazzjonalista Edwin Vassallo reġa' kien ċar. Qal li Simon Busuttil, il-kap tal-partit tiegħu, huwa fake, jew aħjar fals. F'kummenti ma' Times of Malta dwar il-vot tiegħu kontra il-liġi tal-ugwaljanza fi żwieġ, Edwin Vassallo ma qadx idur mal-lewża u reġa' tenna li jrid vot ħieles. Appell li fil-Parlament għamlu wkoll Claudio Grech għalkemm b'mod inqas dirett. Primarjament jiena nixtieq li ningħata l-possibilità tal-free vote, fin-nuqqas tal-free vote inkun irrid nieħu d-deċiżjoni tiegħi. Li Edwin Vassallo, deputat nazzjonalista, jattakka lill-Prim Ministru hija mistennija. Iżda din id-darba ma waqafx hemm. Fl-attakk żied lill-kap tal-partit tiegħu stess, Simon Busuttil. Fil-preżent jiena kull ma qed nara hu liberaliżmu li huwa fals, huwa fake ta' Muscat u Busuttil jippruvaw jgħidu li huma liberali fil-waqt li ma jippermettu l-ħadd jaħseb totalment differenti minnhom. Din hija operazzjoni ta' drittijiet fundamentali tal-bniedem. Edwin Vassallo kompla jtenni li jrid vot ħieles u reġa' semma l-eżempju tal-Parlament Ġermaniż fejn Angela Merkel mill-istess familja tal-Partit Nazzjonalista tat vot ħieles. Il-Parlament Ġermaniż Merkel għal liġi li hija laqqas ikkomplikata daqstana għax kienet fuq il-same-sex marriage. Aħna il-liġi li jiena votajt kontra ma kienx il-same-sex marriage. Kontenut ta' liġi ferm iktar komplikat mis-same-sex marriage. Taħtom il-free vote. U għaw Malta għalix li kemm sa nżommu l-deputati tagħna imjasrin f'din it-tip tal-hekk imsejħa demokrazija li ħadd mu qed jafda. F'din l-hekk imsejħa libertà li ħadd mu qiegħed jirrikonoxxi u ħadd mu qed jirrispetta. Edwin Vassallo għamilha ċara wkoll li l-ġlidiet tiegħu se jagħmilhom mill-Partit Nazzjonalista. Il-kompromess u li jiena nasal għalih xorta waħda jrid jippermettili nibqa' insider mhux outsider fil-partit u l-qoddim nibqa' xorta niġġieled dak li bdejt niġġieled favorih anke meta qomt u I stood to be counted bl-ikbar onesta għal dak li nemmen fih.